Jiffaċċjani Simon Busuttil. Jiffaċċjani x'diffikultà għandu Simon Busuttil. Ħajgħid li fuċċi l-irrelevanti. Ħajgħid li fuċċi l-irrelevanti. Peppi. Ħajgħid li fuċċi l-irrelevanti. Ħanajdlu minnu irrelevanti. Irrelevanti hu. U jien irid nerġa' nirrepeti illi aħna Jiena rejja ħadd mu rilevanti. Konna se nagħmlu doktor, konna se nagħmlu x'barru. Għaw Simon Busuttil għaw ġew, għajdlu li Simon jiġi. Bil-miktub Għaw Simon Busuttil għaw ġew. Fuq li qalu li Franco De Bono huwa irrelevanti. U jrid iwieġeb ma insaqsi li Simon Busuttil. Għalfejn mela ma tix dinjeta, mela ma tix drittijiet. 100%. Iweġeb Simon Busuttil għalija. Le ma jgħid. Iweġeb Simon Busuttil meta tikkundannani. Ħajġek jgħidu għal mill-lejtis, qed ngħidlek wiċċek. Għal mill-lejtis. Konna se niddiskutuha. Laqqas flejtis ma kien daqshekk ħażin ix-xandir tal-istat. Miskom tistħu. Dak għad-darġi li ġej biex tirranġani ma' Bonzi. Diffikultà. Imma x'għandek imma x'għandek x'taħsib. Imma m'hemmx qed tibża. Imma jien m'għandix dritt insemma leħni. Jiena lek ġurilkom tajtu fuq li tiktbu. Lek ġurilkom tħalfu fuq. Iskolli għandu dritt isemma leħnu u f'xaraba. Meskom tistħu. Jiena inti li Lum, jiffaċċjani Simon Busuttil. Jiffaċċjani x'diffikultà għandu Simon Busuttil. Ħajgħid li fuċċi l-irrelevanti. Ħajgħid li fuċċi l-irrelevanti. Peppi. Ħajgħid li fuċċi l-irrelevanti. Ħanajdlu minnu irrelevanti. Irrelevanti hu. U jien irid nerġa' nirrepeti illi aħna jiena rejja ħadd mu rilevanti. Konna se nagħmlu doktor, konna se nagħmlu x'barru. Għaw Simon Busuttil għaw ġew, għajdlu li Simon jiġi. Bil-miktub Għaw Simon Busuttil għaw ġew. Fuq li qalu li Franco De Bono huwa irrelevanti. U jrid iwieġeb ma insaqsi li Simon Busuttil. Għalfejn mela ma tix dinjeta, mela ma tix drittijiet. 100%. Iweġeb Simon Busuttil għalija. Le ma jgħid. Iweġeb Simon Busuttil meta tikkundannani. Tiġġieldu għant-tal-grocer tkellmu fuq il-miliet u ħobbu l-xuxin. Mela tiġġieldu għant-tal-grocer fuq il-politika, messu jistħi. Da militantizmu estrem. Militantizmu estrem da. U jien nipprova nsaħħaħ l-istituzzjonijiet biex naqqat il-pajjiż waqt li naqla l-attakki. U l-ħmieġ l-intrigaw bih. TVM. M'għandux kummenti xi Ma żgur li m'għandux. Mela, nirringrazzjakom. Aħna xiridu nagħmlu ma biex inkellmu lil Simon Busuttil. Dak intom tafu mhux jiena. Intom tafu. Tajba mela jien Simon Busuttil. Għalxiex minna ħadd Simon, nistgħu nkellmuk. Tista' mela. Ma pretendix nippliega lil Simon biex ikellimkom. Tarax, ma tarax. Simon għandu drittijiet. Jiena m'għandix problema jiena m'għandi l-ebda problema inkellimkom, jiena ma kelli l-ebda problema nkellimkom bla ebda problema ta' xejn. Assolutament ta' xejn. Biex niċċaraw. Lek ċurru wara dar u ma tistidnunix. Ara meta stidinni l-bondi għajtu għacċajt qudiem Malta kollha. Għalhekk ma tistidnunix. Bżajt minn Franco De Bono. Bżajt minn Franco De Bono. Bżajt minn Franco De Bono. Tista' tirrispondi bżajt minn Franco De Bono. Signorina, diġà tajtek kumment. Le, ma tajtniex kumment, bżajt minn Franco De Bono. Tista' tirrispondi għax ma faċċajtux il-Franco De Bono. Għax ma faċċajtux il-Franco De Bono. Għax ma faċċajtux il-Franco De Bono. Għaxix ma fanċajtux il-Franco De Bono. Qed tibża minnu. Tagħmel dibattitu ma' Franco De Bono. Qed tibża minnu. Qed tibża minnu. Qed tibża minnu għaxix ma faċċajtux. Jiena jekk imqar jgħid li darba fuċċi rilevanti, tajjeb inwieġbu. Fuċċi, mhux minn warajja. Ħanajdu l-liġi tal-finanzjament tal-partiti minn għamilha. Għax ma jgħid li mhux jien għamilta. Li għamel Ugo, batu għattilhom tibatu għax kataqgħu għaċċajt. U batu ilhom lura li għamelu kom ifsud bonniċi. Għara dik ma qalilhomx. U tiegħi li l-Greko battilhom jien. Mhux jien għamilta biex issa jinkludija fil-programm elettorali. Għalhekk irrilevanti biex jieħdu l-mertu. Żgħira r-reżistenza biex ituni ċans titkellem. Mhux żgħira r-reżistenza qasi organizzata. U żgur ikkellem ma jistax jiġi Gonzi u jgħid Franco De Bono rilevanti jekk jistidnuk. Ma jistax jgħidha. Sa ngħidlu minnu rilevanti.
Għalli ma kissirx pajjiż. Kif kisseru. Anka l-ħbib ġellet. Xaffariet daw. Jgħidu minn waraj jitfaw l-ġebla u jaħbu idhom. Dik it-tattak u l-gonzi PN jitfa l-ġebla u jaħbu idu. U jenaw niffaċċuhom. Għax m'għandix minn xiex nibża bħalkom is-sakkartu ġo-akwarium. Is-sakru ġo-akwarium. Ara vera tad-daħ. Pastazata ta' PBS. 3 xhur in-nies, 6 xhur in-nien naqla ġo fija u ma tunix ċans iwieġeb. Miskom tistħu. Xej, ma jestidnux. Stidnu li ħanajdilkom minnu rilevanti. Messu jistħil Prim Ministru, jilu jaf minn Lulju li mhux ħajgħaddi l-budget u joħroġ jitħaq, waqqa l-gvern joħroġ jitħaq. Jitħaq bikom ġifieri. Xaru kaza. Issa ma jkollux l-iPad, dajtuħ il-suġġerimenti. Għandu l-iPad. Għara jew waħdi ġejt. Jipprovaw jirredikulawni wara li kull ma għamilt f'ħajti ħdiemt jien. U s-sirsi state, u stinkajt, ħajti kollha. U ma sibċej lest. Fejnu? Jieġi affaċċjani ħajajd li rilevanti il-Prim Ministru ġewwiċċi, ħanajdlu l-ħmiex għandu madwaru. Ġewwiċċu ngħidlu x'għandu madwaru Prim Ministru. Taf li bħalissa qed iħabbru li l-programm ġie pospost x'inhuma reazzjoni tiegħu. Jiena qiegħataw jekk iridu jċemplu lil kabinet kollu ħalli jiffaċċjawni. Għaliex jien ir-riformi li proponejt tajjeb mhux biss ma ġewx implementati, ħlew 5 snin sħaħ, imma l-libertà tal-espressjoni jien ġejt sottomess għal attakki brutali, feroċi, sistematiċi fuq perjodu twil ta' żmien, żammejt sod, għadni sod, nissaħħaħ għax qiegħed fis-sewwa. Hemm ġewġa dak l-akwarium, hemm Simon Busuttin ma' 20-30 ruħ, tajjeb ma' 20-30 ruħ, u jien qiegħataw u lest niddibatti. Għalfejkom taħarbu jitleċċu, tajdu minn wara dari, għajdu ġewwiċċi ħanwiġibkom, għax ma tibdewx miegħi, għajdu li f'wiċċi. Għajdu li ġewwiċċi ħanwiġibkom. Jimporta. Est insaqsu. Kemm ma tistħux, kemm qatt wiċċek. Intu Norman vellaw lu bondi. Tista' tispjega li ħaġa Peppi. Għalxiex waqqa l-gvern Dr. De Bono u where's everybody qatt ma stit. Hemm ir-raġunijiet sinjorina għaliex waqqa l-gvern kienet li jiena li xandir tal-istat iddeġenera u jiena ma kontx lest nivvota favur budget biex inkompli nagħti flus il-dan nies li qed tara hawnhekk tajjeb biex inkompli niffinanzja l-oppressjoni. Ma kontx lest nivvota favur il-budget u naħseb il-Partit Laburista, sinjorina. Aħna l-ewwel maħna Maltin. Aħna l-ewwel waħna Maltin. Bil-konsens ta' min kellu l-fakultà li jibgħat lil xi ħadd. U ċedieli jien fisma ħan nitkellem. Jien fismi, le, ma ġejx fisma il-Partit Laburista, le, fismi ġejt jien. Bħala Malti, fismi u bħala deputat. Bħala bil-konsens, sinjorina. Sinjorina, inti x'taħdem? Bej konsens u fisem hemm differenza kbira. Ma bil-konsens tal-Partit Laburista? Bil-konsens ta' min, bil-konsens ta' min kellu l-fakultà illi jibgħat il xi ħadd. Tajjeb, u għamiltilhom ċara li jien fisma ħan nitkellem mhux fisimhom, jien m'għandix naqsam magħhom. Tajjeb. Inti widnejk kif inhuma. Għadlek, le mhux fismu, diġà spjegajtlek, mhux fismu, mhux saqsil Simon Busuttil għaliex ma jridx iffaċċjani. Mhux saqsil Simon Busuttil għaliex ma jridx iffaċċjani. Kolla jċemplu, daħlu ġo l-akwarium, xak, cowards. Jgħatjen, tal-PBS, biex jgħidu li f'wiċċi rilevanti. Tajjeb ġejt niffaċċuhom, għara kemm ilkom tippruvaw tal-u ħalqi. Jien ġejt affaċċajthom, għax m'għandix minn xiex nibża mhux bħalhom, cowards jitfgħu l-ġebla jaħbu idhom, jien ġejt hawn biex naffaċċuhom u nitkellem f'ismi. Hemm Gran Kunsill hemmhekk.
Mux aħjar tmur tiġbeb titil Simon Busuttil, hemm ġew ukoll. X'taħseb? Qegħdin ħelwin hemm ġew ukoll hemm grupp ta' xi 25 oħra bħalissa la ma tixtieq filmja tal-PBS qed ngħidlek x'hemm. Tajjeb għax ma rridx jagħti kummenti Simon Busuttil. Ara qiegħed hawn inħares lejk u ntik il-kummenti. Għax m'għandix minn xiex nibżajjem mhux bħalhom. Tista' tikkonferma Tista' lil Peppi jekk mhux se jaffaċċja lil Franco De Bono għal xiex le. Ġakellmu Franco De Bono. Imma tista' x'se jiġri Simon Busuttil sar minnu jekk mhux ser joħroġ hawnhekk u jispjega dak li qed jiġri. Il-PBS iddeċidew li l-programm ma jsirx. Għala għax ma jridx jaffaċċja Simon Busuttil. Le mhux deċiżjoni tagħna, deċiżjoni tal-PBS. Simon Busuttil, x'kienet ir-reazzjoni tiegħu? Inti kont hemm ġew ma' Simon Busuttil, x'kienet ir-reazzjoni tiegħu meta sar jaf li Dr. Franco De Bono jrid jaffaċċja? Ma kontx idea, jiena kont qed indur. Għadek kemm tħalt minn hemmhekk rajtek għaddejjin ġifieri għadni nara. Nara kif joħorġu n-nies. Għal xiex Peppi ma rridx iħalli dan id-dibattitu jsir kellimni qabel għal xiex ma rridx iħalli d-dibattitu inti parti mit-tim tal-Wars Everybody. Diġà rispondikom. Tista' tirrispondina inti għal xiex ma rridx isir. Fl-opinjoni tiegħek għandu jsir jew le? Li ma nidħolx fid-deċiżjonijiet editorjali. Ir-reactions ta' Simon Busuttil, x'kienu jiġifieri kont hemm ġew? Qed jibża minn Franco De Bono. Qed jibża minn Franco De Bono. Mela ma votax għal-budget. Niffinanzja din l-oppressjoni. Laqqas il-Libja. Sitt xhur ilhom jaqalaw li. Fuq kull programm sieħbu Norman Vella u Lubondi. Mela tawlhom fewdu l-PBS. Peppi Broadcasting Service issa. Kemm ġiet darda biex jirranġani ma' Gonzi Peppi? Mbagħad kif spiċċajna raw li mhux ħaneċċaqlaq ma tmajx iktar possu. Daqshekk mbagħad ma sedinniex iktar. Xaru każa. Gburi li ġieli tal-poplu kollu di li qiegħed hawn għal kulħadd. Għal kull Malti li hawn Malta, mhux għan-nazzjonalisti u l-laburisti għal kulħadd. Ħanajdilhom kemm jien irrilevanti. ħadd mhu rilevanti, l-aħwa ħadd mhu rilevanti, laqqas li ċkenu wieħed li hawn. L-aħwa x'reżistenza? Għasandek rila timxi. Kissirtu partit. Bil-kretinaġ li l-għandkom. Thank you. Frank Tyler jiddu jgħabbu. Xaffarijiet daw. Ġejja rilevanti kollha rinġaw kamera. Jiġi xaħat minnkom għaw il-kameras. ħatajdu li fwiċċi rilevanti. Il-kom taħarbuni siċċur u tajdu minn wara dari. Siċċur il-kom taħarbuni. Botajdu minn wara dari u nipprova nfittxkom fil-programmi. Taħsbuni tifel żgħar li jew. Kulħadd titini raġun anke n-nazzjonalisti, kulħadd jgħidlek Franco għandu raġun, ma laħsibtu li tagħkom il-pajjiż. Tajjeb biex niċċaraw ħaġa. Tibżgħu taffaċċjawni, meskom tistħu għatta nies bla karattru. Fuq din nixtieq kjarifika minn mindu waqa' l-gvern. Mux minn mendu saqsieħ, mill-ewwel Ottubru, minn bdiet l-iskeda. Minn meta bdiet l-iskeda. L-ewwel programm li se nagħmlu. Minn meta bdiet l-iskeda fl-ewwel Ottubru. Minn mindu bdiet l-iskeda xiex qatt ma sedintu. Mela, kenna programm jismu TVM, għadu jeżisti. M'għandix taqsam, bienet jitkellem fuq il-ġustizja. Mhux fuq il-ġustizja, fuq ħaġa m'għandix taqsam. Kollu jitkellem. L-istabilità tal-gvern qatt ma sedintu ġifieri. Mill-ewwel Ottubru law qatt ma stedintu. Kien f'Xarabank, Dr. Franco De Bono, kien f'Xarabank jitkellem eżatt kif. Meta? Eżatt kif, Dr. Franco De Bono. Mill-ewwel Ottubru. Ivvota l-ewwel darba. L-ewwel darba. Jiena, mu vera xejn. ċempiltlu qabel ma ħa l-vot. ċempilnilu
għadnilu jkunx ikun il-vot, il-lejla hija f'xarabat. Meta tawk l-ordni biex tarmini għarmejt. Kienet, qatt ma tawni ordni. Ej, watawk.